Dak li sa ftit ilu kien it-teżorier tal-Partit Nazzjonalista Żvela li b'mod intern kien semma tnejn min-nies li kien issuspetta li qed jillikjaw l-informazzjoni sensittiva mill-Partit Nazzjonalista. Issa, għal David Camilleri, dawn l-istess tnejn min-nies qegħdin jappoġġjaw il-vot ta' sfiduċja fil-kap Jillikja. Għalkemm ma jissemmix in-nies bisimgħu imkejjen fil-Partit Nazzjonalista, indikawna li wisq probabbli qed jirreferi għal nies li huma aktar minn sempliċi membri ordinarji tal-Eżekuttiv u mhux esklus li jinkludu jew huma membri tal-grupp parlamentari. Saħansitra, Camilleri indika li fil-laqat kienu jgħidu mod biex wara jgħidu mod ieħor. Fuq Facebook David Camilleri kiteb: "Waqt il-laqat tisma' ħafna kliem kontra il-leaks u kemm għandna naħdmu u nkunu maqudin mingħand l-istess nies." It-tnejn, Camilleri żied jikteb illi kumbinazzjoni llum l-istess tnejn min-nies iddikjaraw pubblikament li qegħdin jappoġġjaw vot ta' sfiduċja fil-kap. Qal li huma qed jgħidu li jagħmlu dan għall-ġid tal-Partit u tenna anki l-leaks għall-ġid tal-Partit kienu u xekk. David Camilleri saħaq li messu kellhom id-deċenza li jiktbu fil-mozzjoni li jekk il-kap ikollu l-maġġoranza tal-voti favorih għal darb'oħra huma se jieqfu jagħmlu l-ħsara. Ħsara li ilhom jagħmlu għal sentejn sħaħ, kiteb Camilleri fi status fejn ma tantx dar mal-lewża. Fil-waqt li temm jgħid kif imbagħad it-tort tar-riżultat elettorali jintefa' fuq il-kap u mhux fuqhom. Il-kitba ta' Camilleri kienet milquha b'reazzjoni mħalta. Min attakka lill-grupp ta' Delija u min għamilha ċara illi no Delija, no vote. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.